11 l-uffiċjal mill-Korp tal-Pulizija lestew b'suċċess kors ta' taħriġ fl-investigazzjonijiet forensiċi. Il-kors ta' 5 ġimgħat sar minn esperti Olandiżi minn Netherlands Forensic Institute Scene of Crime Experts. Dan sabiex l-uffiċjali Maltin ikomplu jitalmu u jiksbu għarfien minn uħud mill-aqwa uffiċjali forensiċi fl-Ewropa. L-Ispettur Xarlo Asa spjega kif fil-kors l-uffiċjali talmu iżjed dwar kampjuni tad-DNA, fotografija fuq ix-xena tar-reat, l-analisi tad-tbajja tad-demm u kif tiġi preservata u investigata l-evidenza. L-Ispettur Asa spjega kif l-investigazzjoni forensika hija taqsima xjentifika u għalhekk l-uffiċjali dejjem iridu jaġġornaw it-tarif tagħhom skont il-metodi ġodda li jibdew jintużaw u t-tibdil fix-xjeni tar-reat. Il-metodoloġi ġodda irridu nkunu nafuhom. Għalhekk it-taħriġ u t-tagħlim irid tkun kontinu, speċjalment fil-qasam fejn aħna. Is-Surġent Francesco Mbroll spjega kif korsijiet bħal dawn huma investiment dirett fih u l-uffiċjali sħabu li jistgħu jaqdu dmirijietom aħjar u jiġġieldu bil-qawwa kollha l-kriminalità. Sodisfatt flimkien ma' sħabi kollha li temmejna 5 ġimgħat intensivi minn nies esperti barranin fejn għalmuna u ser bis-saħħa ta' dan ser nkomplu ntejbu l-livell professjonali tagħna fix-xogħol professjonali tagħna. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia saħaq li sabiex il-Korp tal-Pulizija jkompli jissaħħaħ fil-ġlieda tiegħu kontra l-kriminalità, importanti li l-uffiċjali jkabru t-tarif tagħhom filwaqt li jkomplu jiġġeddu jiġu modernizzati l-metodi użati. Saħaq li dan isir biss permezz ta' dawn il-korsijiet li fihom l-uffiċjali Maltin jitalmu direttament minn esperti barranin. Preżenti wkoll ċ-ċerimonja tal-għoti taċ-ċertifikati s-Segretarju Parlamentari Deo De Battista saħaq li din l-attività bejn Malta u l-Olanda kompli tkabbar l-arfin tal-Korp tal-Pulizija Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.